Nuqqas ta' dokumenti, ħlasijiet doppji, ebda verifiċi fuq xogħol li ma kienx approvat. Din hija saga li ddur mal-proġetti li saru f'żewġ ċentri tas-saħħa u li spiċċaw f'nofs kontroversja ġdida. Bil-Journal Times of Malta jiżvela każ ġdid ta' tbażwir mill-fondi pubbliċi u bil-Ministeru tas-Saħħa iżomm dan l-iskandlu mistur għal sena sħiħa. It-Times urid kif ix-xogħol ta' rinnovar fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Ormiġi jiswa €1,000,000 dan meta l-proġett kellu stima inizjali ta' €56,000. Fl-istess waqt proġett simili li sar fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara spiċċa jiswa id-doppju ta' dak li kien pjana il-Gvern u minn spiża ta' €264,000 din splodiet għal kważi €500,000. L-istess ġurnal tkellem dwar ksur fir-regoli tal-public procurement u anke direct orders li jingħataw bla doġġ. L-investigazzjoni interna sabet li d-Dipartiment tal-Kura Primarja ma mmexxix mal-proċeduri u ma ħarriġx tenders kif kellu jagħmel għal dawn ix-xogħlijiet. Fi kliem sempliċi qabdu u saru ħlasijiet bla doġġ mingħajr ebda pjanar u b'mod li Times issejjaħlu inkompetenti.